meta tot il-marki kollha illi taw Michael Briguglio u Martin Scicluna, dan il-gvern fl-ewwel sentej falla. Ma ġabx passmark ma għaddix mill-eżami. Sa dawn mhumiex żewġ persuni illi jfaħru jew huma parti mill-Partit Nazzjonalista, żewġ persuni indipendenti illi qegħdin jagħtu fail, epic fail, Prim Ministru qed jagħtuk dawn it-tnejn min-nies għal mod kif inti għamilt il-politika fl-ewwel sentej. Jekk il-Power Station l-ġdida ma tkunx lesta sa Ġunju 2016, lesti tirriżenja. Jekk il-kontijiet ma jorħsux nirreżenja, kif qed qabel l-elezzjoni. Ġifieri le. Illum ngħixu f'pajjiż aktar ugwali f'dil-qasam soċjali jew le. In-nies li qegħdin isegwuna qed jieħdu tassew parti mill-ġid ta' dan il-pajjiż jew le. Hemm iktar inugwaljanza u mhux inqas. Il-faqar taħt dan il-Prim Ministru żdied minflok naqas. Il-pensjonanti mhumiex qegħdin ilaħqu mal-ħajja. Il-ħaddiema ingħataw 58 cents żieda biss fil-paga. Prim Ministru, inti mhux taqta' il-frott mis-siġra trid, inti għandek tħawwal aktar siġar fil-pajjiż biex jagħmlu aktar ġid u l-ġid tqasmu b'mod ġust. Dr. Muscat, Manuel Mallija se jerġa' ippostu fil-kabinet f'din il-leġislatura? Il-membri parlamentari kollha li mhumiex Ministri u Segretarji Parlamentari nikkonsidrhom, inkluż Manuel Mallija. Mhux iva jew ledi? Risposta nħod iva.